F'intervista fuq il-medja nazzjonalista Elix Borg ftaħar li gvern nazzjonalista mmexxi minnu iwettaq malar l-espansjoni tal-port ta' ċirkewwa. Li ma fakkarx Borg kien kif gvern nazzjonalista kien wieħed li jibni terminal iċ-ċirkewwa fl-1993 u minkejja wedi ripetuti li se jlest il-proġett irnexxielu jtemmu 20 sena wara. L-istorja tal-proġett tat-terminal taċ-ċirkewwa jeżempju ċar ta' track record ħażin ta' gvern nazzjonalista. Kien il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Edi Fenekadami li l-ewwel semma dan il-proġett fl-1993 u kien qalli jtemmu 3 snin wara. Imma amministrazzjoni Laburista fl-1996 kienet sabet li l-pjanti tal-proġett mank kienu adattati għal vapuri tal-Gozo Channel u kellha tbiddel kollox. Wara li reġa' kien fil-gvern il-Partit Nazzjonalista kompla jitħaq blawċin billi dejjem ta' deadlines għal proġett u ma jasal qatt. Spiċċa tilaq mill-politika Edi Fenekadami u l-proġett waqaf ħoġor Lorenz Gonzi. Gonzi spiċċa ħabbar it-tlestija tal-proġett li darbiet fl-2006, fl-2009 u fl-2012, imma fir-realtà ma wasal qatt. Għal ħafna żmien lawċin li kienu qed jistennew il-vapur ma kellhomx fejn jistkennu. Imma mbagħad fl-2011 kienet saret tinda kbira bil-gvern ta' dak iż-żmien anke jiftaħar li kien attrezza b'toilets. Biex kien propju ftit wara tmiem ta' Gvern Nazzjonalista f'Mejju tal-2013 li finalment infetaħ il-proġett. Imma mbagħad 6 snin wara l-proġett mibni taħt Gvern Nazzjonalista, spiċċa kellu jerġa' jitwettaq għax instab li l-konkrit li kien intuża ma kienx ta' kwalità biżżejjed u kellu jinbidel bi spiża kbira għall-Gvern Laburista. Ta' min ifakkar ukoll li Gvern Nazzjonalista kien dam 4 snin sħaħ biex bena naqra terminal għal passiġġieri fl-imġarr u waqt ix-xogħlijiet lawċin kien ikollhom jistkennu taħt tinda.